Illum erġajna ġejna f'Wied Dalam f'Birzebbuġa fejn bħalma tafu d-darba l-oħra ħna rajna l-mużew li nsibu fuq dan il-post. Illum ser ninżlu fil-wied innifsu u nagħtu daqqatajn lil-Art Dalam ukoll. Ta' min ngħidu li hawnhekk malli bniedem joħroġ mill-bini tal-mużew u jibda nieżel it-taraċ l-isfel lejn l-art, jibda jinnota ħafna affarijiet li jikkumplimentaw l-istorja naturali ta' pajjiżna. Bħal pereżempju s-siġar hawnhekk insibu diversi siġar li għandhom l-isem tagħhom u l-isem xjentifiku wkoll. Barra minn hekk ukoll reċentament meta kienet isir il-bini l-ġdid inkixfu numru ta' kartras hawnhekk u par minnhom propju tħallew biex jidhru mill-pubbliku u nieżel. Iktar ma ninżlu l-isfel lejn Wied Dalam iktar ninnotaw xenarju mill-isbaħ ta' dan il-wied. Iktar ma wieħed jinżel it-taraċ l-isfel iktar javviċina lejn il-qiegħ tal-wied. Hawnhekk dan il-wied Wied Dalam jieqpa' dieħel lejn l-inħawi ta' Ħassabtan fejn hemmhekk insibu wied li jieqpa' sejjer fid-direzzjoni tal-irħula ta' Ħalaxaq u iktar il-ġewwa l-Gudja. F'dak il-wied hemmhekk imbagħad insibu l-fdalijiet ta' Casa Ippolito pereżempju li hija dar antika sabiħa ħafna. Bniedem jista' jagħmel mixja interessanti ħafna f'dal-wied u jinnota id-diversi binijiet li nsibu. Pereżempju fuq in-naħa l-oħra ta' fejn qegħdin aħna insibu torri medjevali li kien sar hawnhekk biex propju jiddefendi dal-inħawi minn żbarki ta' pirati li setgħu jsiru fid-daħla ta' Birzebbuġa. Insibu wkoll pillbox ta' żmien il-gwerra li tinsab viċin it-torri medjevali li probabbilment saret hemmhekk biex tilħaq l-istess għan li kellu t-torri medjevali li sar madwar 400 sena qabel. Iktar il-fuq mbagħad fuq in-naħa l-oħra tal-wied tal-għolja insibu l-fdalijiet tal-Villa Rumana msejħa ta' Kaċċatura. Hawnhekk naraw fdal ta' Villa Rumana li juri li din il-villa kienet tintuża għall-agrikoltura. Fiha jidhru traċċi fejn kien jingħasar iż-żejt u anke jista' jkun li kien jiġi prodott l-inbit. Biżgħet insemmu li dan inħawi aħna qegħdin fiż-żona fejn kien jintuża ħafna x-xogħol taż-żejt. Biżgħet inħarsu lejn l-ismijiet tal-irħula ta' dan inħawi Birzebbuġa, Bir-Iddeb, Żejtun huma kollha ismijiet ta' lokalitajiet li għandhom rabta mal-produzzjoni taż-żejt li nafu li fi żmien ir-Rumani kienet waħda mill-iktar produzzjonijiet importanti f'pajjiżna. Ħaġa oħra li ninnutaw hawnhekk huma diversi pjanti kif għattilkom u l-ismijiet tagħhom. Fosthom żgur mhux se nsibuhom nieqsin il-pjanta nazzjonali Widnet il-Baħar u s-siġra tal-Arar li hija s-siġra nazzjonali li hawnhekk ukoll jingħataw l-importanza tagħhom. Minn hawn ser inkomplu niżlin iktar l-isfel biex nidħlu propju f'Art Dalam. Qabel wieħed jidħol fl-ar isib din il-pjanta li tista' tispjega aħjar kif inhu mqassam dan l-ar. Meta ninnutaw naraw li hemm 144 metru tul. Il-parti ovvjament li hija viżibbli għax imbagħad hemm partijiet fuq in-naħa ta' ġewwa li mhumiex aċċessibbli għan-nies u fejn ukoll qed irid isiru skavi fil-futur. Ġolar nistgħu ninnutaw diversi stalaktiti u stalagmiti li jiffurmaw mal-mogħdija ta' żmien bit-taqtir tal-ilma. Barra minn hekk nistgħu ninnutaw ukoll id-diversi strati u livelli li minnhom ħarġu l-fossili ta' annimali f'perjodi differenti. Ovvjament dak l-iktar fil-wiċċ huwa l-istrat li minnu ħarġu l-fdalijiet umani. Era l'83, io stavo in terza B, quando mi disse ci vediamo sabato, l'appuntamento. Meta nidħlu fl-ar u nibdew nifhmu kif ġie ffurmat dan l-ar, ninnutaw mal-ewwel li hawnhekk il-blata hija blata radba. Allura kienet faċli ħafna li l-mali jħaffer dan l-ar li biżbien mbagħad baqa' dejjem jikber.
Ovvjament imbagħad is-sedimenti li bdew joqogħdu fil-qiegħ bdew jiffurmaw sediment fuq l-ieħor li f'kull wieħed inqabdu l-fossili ta' perjodi differenti. Meta hawnhekk ġie skavat, tħallew wħud minn daw is-sedimenti jidhru biex bekk bniedem ikun jista' jifhem aħjar f'liema strat u f'liema livell instabu ċertu fdalijiet jew pereżempju ċertu fdalijiet ta' annimali partikolari. Kif għattilkom l-iktar wieħed fil-wiċċ kien dak fejn instabu l-fdalijiet umani, għax hawnhekk ukoll instabu fdalijiet u anke bċejjeċ ta' fuħħar li llum jinsabu esebiti fil-Mużew tal-Arkeoloġija fil-Belt Valletta. Dawn juru li dan l-ar seta' kien qiegħed jieħu ġo fih depożiti tal-ewwel abitanti tal-Gżejjer Maltin. Però mhux qed niskludu l-fatt li jista' jkun li l-ewwel abitanti setgħu għexu fih ukoll. Mi disse ci vediamo sabato, l'appuntamento qui, in questa stessa via, per correre a baciarla dentro un cinema. Il-blat li hija ffurmata minnhom il-Gżejjer Maltin huwa blat porus li jixrob u jassorbi fih l-ilma. Dan l-ilma jiskula biżmien u f'postijiet bħal dawn jibda joqtor. Bekk jiffurmaw dawk li nsejħulhom l-istalaktiti li jkunu mas-saqaf u l-istalakmiti li jitlilgħu mill-art fejn taqa' il-qatra mis-saqaf. Biżmien daw jikbru u jiżżejnu ħanajdu hekk isa skultura li ssir b'mod naturali. Hawnhekk ma jistax jonqos li f'dan l-ar insibu numru tal-stalaktiti li niżlin mis-saqaf u stalagmiti li tilgħin mill-art bħal di ta' warajja. Jekk tinnutaw effett tax-xitwa li għadha kemm għaddiet, l-ilma għadu qiegħed jiskula s'issa għalhekk din l-istalagmita għadha qiegħda tifforma. Sfortunatament dawk tas-saqaf xi żmien kienu tkissru xi partijiet minnhom, però jekk bniedem iħares lejn is-saqaf jinnota numru mhux ħażin ta' daw li ħadu eluf ta' snin biex iffurmaw. Hawnhekk f'dan l-ar ukoll kienu diversi dawk in-nies li jagħmlu skavi u għamlu skoperti. Fosthom insibu lil Giuseppe Despot li dan barra l-iskava f'dan l-ar ħallinna rikordju billi naqqax l-inizjali tiegħu mal-ħajt tal-ar u nsibuhom proprju warajja mal-ħajt faċċata. Heritage Malta kontinuament tagħti importanza lis-siti tagħha u għardalam l-eqdem monument li nsibu fil-Gżejjer tagħna ma jonqos li Heritage Malta wkoll qed tinvesti f'dan is-sit tant importanti. Għadu kemm sar studju fuq l-istabilità tal-entrata tal-ar qed isir monitoraġġ taċ-ċaqliq li hawn fil-blat, però barra hekk ukoll għandna proġett mal Mużew tal-Istorja Naturali ta' Londra u entitajiet oħrajn fejn il-fdalijiet li jinstabu li għadhom jinstabu fl-antik ġewwa dan l-ar jiġu iddatati biex bekk inkunu nafu eżatt meta dawn il-fdalijiet dawn l-għadam ġew depożitati f'dan l-ar. Minn barra hekk Heritage Malta wkoll tgħin numru ta' studenti li qegħdin jużaw ardalam għal-riċerka tagħhom ukoll. Raindrops keep falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. Bħalma rajtu fid-diversi strati tad-depożiti li nsibu f'dan l-ar, insibu l-fdalijiet tal-annimali li kienu jew inġarru ġo dan il-post. Però llum il-ġurnata hawnhekk għataw ħlejjaq li wħud minnhom huma wkoll endemiċi għal dan l-ar li għadhom jgħixu sal-ġurnata tal-lum. Aħna bekk ġejna fit-tmiem ta' din żjara li għamilna fl-ar f'Ardalam. Kull ma jonqosna nagħmlu huwa li nħeġġu lilkom biex tiġu iġibu l-uliedkom jaraw dan il-post u tapprezzaw iż-sbuħija naturali ta' dan il-post u fuq kollox nibżgħu għalih bħala post fi stat naturali tiegħu.
Min hawnhekk ser nifqu b'din il-mixja l-għamilna f'Ardalam u nkomplu bil-programm Malta u lil minna u nkomplu naraw xem preparata għalina iktar fil-programm tal-lum. Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying